Il-programm tal-Gvern kif imressaq mill-President tar-Repubblika fil-ftuħ ta' din l-14 leġislatura huwa programm ta' Gvern li hu determinat li jwettaq dak li wiet. Kim dan il-mod il-Prim Ministru Robert Abela beda d-diskors tiegħu meta indirizza l-Parlament b'reazzjoni għad-diskors li għamel il-President ta' Malta fil-ftuħ tal-Parlament is-Sibt li għadda. Dr. Abela saħaq fuq kif dan il-Gvern se jara li jwettaq il-manifest li wiet lill-poplu bil-prinċipji tal-umiltà u l-konsultazzjoni jibqgħu ċentrali fil-ħidma tiegħu. Ix-xogħol tagħna bħala Gvern se jkun illi fil-waqt li dak il-ħsibijiet diversi nikkonsidrawhom kollha, fl-aħħar mill-aħħar nażlu it-triq li rridu nieħdu. Qed ninsisti fuq dal-punt f'kull messaġġ li qiegħed nagħti. Għaliex jarralna ħafna jekk naħsbu li nistgħu nimxu l qudiem billi nibqgħu gallerija quddiem id-deċiżjonijiet importanti illi rridu nieħdu. Kif aċċenna d-deċiżjonijiet li jrid jieħu l-Gvern il-Prim Ministru semma fost l-oħrajn l-emendi għal-liġi tal-IVF li l-ewwel qari tressaq mill-Gvern jumejn ilu fil-Parlament. Dr. Abela rrimarka dwar l-atteġġament tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech li prova jikseb vantaġġ partiġjan minn suġġett tant sensittiv. Forsi jrid iktar u iktar inessi x'kienet ir-reazzjoni tiegħu meta aħna nidejna din il-proposta. Imma jiena mhux se ħalli lil ħadd jinsa u ħanfakru x'kien qal dakinhar ir-reazzjoni insensittiva tiegħu għal riforma tal-liġi tal-IVF. Infakkar lin-nies x'kienet dakinhar kien qallhom li r-realtà u l-weġa tan-nies li ma jistax ikollhom tfal kien se jindirizza billi jistidinhom jissieħbu fil-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza wkoll ir-rapport tal-Caritas li tafa' dawl fuq l-impatti kbar li teħallu l-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Hawn sostna kif minkejja dawn l-isfidi, il-Gvern Laburista dejjem wiżen lill-poplu u taffa mill-isfidi li laqtuh billi fost oħrajn żamm il-prezzijiet tad-dawl, tal-fuel u tal-gas stabbli. Dan flimkien ma' żidiet fil-pensjonijiet, fil-Children's Allowance u fl-In-Work Benefit. Id-bassir illi kellna fil-bidu tal-pandemija. Aktar minn 50,000 persuna imbassra li jispiċċaw mingħajr xogħol. Minflok dak il-50,000 u iżjed persuni mbassra li jispiċċaw mingħajr xogħol għandna lanqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna. Anqas minn 1,000 persuna qiegħda. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru assigura li Gvern immexxi minnu se jibqa' jinskont dak li jiflaħ il-pajjiż anke permezz ta' deċiżjonijiet kuraġġużi li jridu jittieħdu u li fost oħrajn iridu jolqtu s-settur ekonomiku b'mod pożittiv. Fost oħrajn dan jinkludi l-esplorazzjoni ta' modelli li permezz tagħhom jiġu massimizzati l-potenzjali tar-riżorsi tal-Gvern sabiex tikber l-ekonomija. Ħasra tgħaddi minn fejn hemm il-Palazz ta' Selmun u tara din il-proprjetà imprezzabbli mitluqa f'dak l-istat. Il-privat ilu juri interess ta' żvilupp ta' din il-proprjetà għal snin. Insemmi wkoll l-Evans. Sit f'post uniku propju fl-entratura fid-daħla tal-port il-kbir u l-isfortunatament ma qed iġib xejn mill-potenzjal illi għandha l-binja u żona unika partikolari illi tinsab fiha. Allura dawn huma żewġ eżempji ta' proġetti ta' potenzjal li ma nistgħux inħalluh rieqed u maħniex se nħalluh rieqed. Dr. Abela sostna li dan il-Gvern se jibqa' jkun ambizzjuż u se jibqa' jimbotta għal bidliet li jaraw lil dan il-pajjiż jilħaq livelli ġodda. Se nibqgħu nkunu ambizzjużi fejn nimbuttaw bidliet illi jaraw lil dan il-pajjiż jilħaq livelli ġodda. Biex imbagħad kollox jinġabar fi tliet għanijiet. Malta jisbaħ, opportunitajiet għal kulħadd, kwalità ta' ħajja aħjar. Tliet għanijiet li se jkunu l-bażi tal-prosperità ġdida illi se nkunu qegħdin nibnu fil-5 snin li ġejjin. Fejn minn proposti għal futur sabiħ sejrin iwettqu kisbiet issa għal preżent b'saħħtu u ġejjieni ferm isbaħ. Nirringrazzjak.